F'Malta bħalissa 146 persuna mniżla fir-reġistru tal-pedofili u kif inhu iżjed magħruf bl-Ingliż is-Sex Offender Registry. Ir-reġistru tal-pedofili huwa dokument konfidenzjali li jżomm fih ismijiet ta' nies instabu ħatja ta' abbuż sesswali, speċjalment dawk li jinvolvu tfal. F'ċifri li kiseb One News bħala parti mill-proġett f'90 sekonda li wkoll qed jixxandar fuq il-pjattaformi soċjali kollha ta' One, minn dawn il-146 persuna il-maġġoranza tagħhom huma rġiel bikri ta' biss ikunu nisa. Fil-waqt ir-reta medja ta' meta individwu jitniżżel fuq dan ir-reġistru hija ta' 44, 6 persuni minnhom għandhom bejn 71 u 79 sena. Dwar dan il-One News tkellem mal-avukat Dr. Ismail Bsajla fejn spjegalna li l-każijiet ta' abbużi sesswali speċjalment fuq minuri sfortunatament huma iżjed komuni milli wieħed jista' jaħseb u għatenna li l-Pulizija Maltija għandha sezzjoni apposta li jitrattaw każijiet speċifiċi bħal dawn. Ma naħsbux li huma one-offs. Ġda mhux qed nitkellmu każ kull 6 xhur. Ġifieri llum għandek maġistrat li tisma' għaddetta fuq dawn il-każijiet. Dr. Bsajla kompla jispjega l-proċess legali ta' dawn il-każijiet. Malta bħalissa tinsab fi ftehim mal-Ewropa b'żewġ konvenzjonijiet li jippermettu li vittmi minuri ta' abbużi sesswali jixhdu fil-qorti b'mod virtwali jew hekk imsejħa video conference. Ġifieri għandek il-kompożizzjoni tal-awla kif dejjem nafuha, bid-differenza li l-vittma li hija xxuta u li f'dawn il-każijiet tixed minn ġo segreta ħafna drabi tal-maġistrat, id-domanda kemm il-prosekutur u kemm l-avukat difensur jagħmluha lill-maġistrat on screen u l-vittma tagħti tweġiba.